Appell ieħor lill-Gvern biex jiraħħas il-kontijiet tad-dawl hekk kif il-prezzijiet internazzjonali taż-żejt u tal-gass jinsabu f'livelli baxxi immens. Din mhijiex sitwazzjoni normali fis-suq taż-żejt u danna fuq. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem Joe Farrugia spjega kif il-prezz taż-żejt waqa' saħansitra taħt id-żero hekk kif l-ispiża għall-ħażna taż-żejt f'mument minnhom kienet akbar milli jekk jinbih bix-xejn u l-kumpaniji taż-żejt riedu jfittxu jeħilsu minnu. U saħaq li dan il-fatt mhux qed ikun rifless fil-kontijiet tad-dawl li qed iħallsu il-familji u negozji f'pajjiżna. Farrugia spjega li anke jekk il-prezz tal-fuels jerġa' jibda tiela, dan xorta se jkun baxx biżżejjed li jiġġustifika roħs fil-kontijiet. Jekk iżomm il-prezz internazzjonali baxx qegħdin nitkellmu għandna $20-30 l-barril, aħna naħsbu li dawn qed jirrifletti ir-rati tad-dawl li qegħdin inħallsu għalihom. Allura bir-raġun illi ngħidu li għandu jkun hemm reviżjoni. Dwar l-iskemi ta' għajnuna fin-negozji Joe Farrugia qal li għad hemm kumpaniji li tħallew fen dwar rashom u insista li jinħtieġ irfinar u firxa akbar tal-iskemi ta' għajnuna fuq aktar kumpaniji sabiex ikunu salvati l-impjiegi. Wieħed mill-għanijiet prinċipali ma ninsewx u nżommu nies fl-impjieg. Joe Farrugia tkellem ukoll dwar proposta tal-MEA li ħaddiema fil-qasam tas-saħħa jingħataw bonus speċjali. Li l-professjoni medika overall, qed ngħid professjoni medika li tinkludi nurses ukoll, they rose to the occasion. Vuol dire ma qalux lura daw. Jiena ir-rapporti kollha li qegħdin jaslulna huma li daw qegħdin jaħdmu b'sagrifiċċju u b'riskju għalihom u anke għall-familjari tagħhom. Allura għaliex li għandu jkun hemm rikonoxximent. Dwar it-turiżmu qal il-probabilità hi li jridu jgħaddu snin biex dan is-settur jiġi lura normal u li din il-kriżi għalmitna ħafna affarijiet. Din il-kriżi tallimna minnha wkoll. Tallimna li noħorġu fit-toroq inqas bil-karozzi, tallimna forsi nistgħu naħdmu mid-dar iktar, jkun hemm ċertu flessibilità u allura ċertu behaviors anke ta' xiri ta' safar ħajinbidlu. U daw ħajoffru kemm opportunitajiet u kemm teddit lin-negozju lill-ekonomija tagħna.